49 kunsill lokali minn madwar il-pajjiż se jingħataw kważi 800,000 euro bejnietom sabiex titħares il-kultura tant unika li għandu pajjiżna. Permezz tal-iskema Attivitajiet Kulturali Annwali għal perjodu bejn l-2023 u l-2024, dawn il-kunsilli qed jingħataw fondi mis-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali u parzjalment finanzjati mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dawn il-flus il-kunsilli lokali se jkunu jistgħu jorganizzaw attivitajiet kulturali li jħallu impatt soċjo-ekonomiku b'saħħtu fil-lokalitajiet madwar il-pajjiż. Dan isaħħaħ ukoll l-element turistiku tal-lokalitajiet filwaqt li jippromovi l-kreattività, il-kwalità u s-sostenibilità tal-attivitajiet li jsiru mill-kunsilli lokali. Is-Sindku tal-Ħamrun Christian Sammut kif ukoll is-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Lokali tan-Nadur Su Ellen Buġejja irmarkaw ma' One News li dawn il-fondi se jkunu ta' għajnuna għall-lokalità li jirrappreżentaw. Dawn il-fondi aħna nkunu nistgħu nammiraw folla kbar ta' nies b'attivitajiet aktar fil-kobor. Dawn huwa fondi li nkomplu ninvestu fil-lokalità tagħna. Lokalità li bdejna Ħamrun Chocolate Festival li ma' żmien kompla jikber sena fuq sena li anke din is-sena ħankunu parti mill-Chocolate Way. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli qafset fuq l-importanza li pajjiżna jossu l-kultura tiegħu u għalhekk qed isir investiment f'dan il-qasam. Se jkunu qegħdin jibbenefikaw finalment ir-residenti f'Malta u Għawdex għaliex dawn l-attivitajiet kulturali, soċjo-kulturali qed ikomplu irawmu fina sens ta' kultura f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li kull lokalità għandha tibbenifika mill-ġid li joħloq it-turiżmu u ħeġġeġ il-kunsilli lokali sabiex jaqsmu l-idejat tagħhom bilan li tkompli titjib l-esperjenza kemm għar-residenti tagħhom kif ukoll għat-turisti li jfittxu li jżuru l-irħula u l-bliet differenti ta' Malta u Għawdex.